jek inti tara t-tmexxija, id-differenza fit-tmexxija bejn Joseph Muscato u Adrian Deli jew qed jissejra b'aktar moċċar l-importanza li mexxejjat il-familji Maltin u Oċinu l-livell u l-istil ta' ħajja u għejxin tagħhom. Min-naħa l-oħra għandek mexxej ieħor li kontinwament ikun negattiv u ma jsemmix imqarb il-post ta' waħda tax jagħmel u kemm-il darba ikun fil-post ta' Prim Ministru jmexxej dan il-pajjiż. Mhux biss imma tara ċertu differenzi minkejjel forsi flajjen jistgħu jidhru żgħar, però juru anke l-importanza il-liżewġ mexxejjed jagħtu anke għall-kunsill lokali fuq livell lokali għaliex jekk inti tara kif kellek il-Prim-Ministru nnifsu, il-mexxej tal-Partit Laburista, illi pereżempju mexxa il-launching tal-programmi elettorali fil-lokalitajiet kollha illi ħajmorru għal dawn l-elezzjonijiet Malta kollha proprju fil-25 ta' Mejju li ġej, min-naħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista ma marx il-mexxej tiegħu biex jillonġja dan il-manifest imma bad ajutanti tiegħu. U allura hawnhekk anki fuq ħaġa sempliċi bħal din, il-Prim-Ministru ħass li kellu jkunu li kellu jkun preżenti biex jispjega il-kontenut anke tal-manifesti elettorali fuq livell lokali. Min-naħa l-oħra Adrian Delija għażel li ma jmurx u jibgħatil xi ħadd ieħor flokhu. Naħseb anki hawnhekk minkejja li forsi flajn tista' tidher differenza żgħira, però fit-tifsira tagħha ċertament illi tagħti messaġġ b'saħħtu. Eħe, fil-fatt kif wieħed jista' jinnota anke fit-toroq tagħna il-partit tagħna tant għandu l-Prim Ministru tiegħu bħala figura prominenti statista b'suċċess illi il-posters tagħna kollha jidher fihom. Għaliex għax inti meta jkollok politiku jew membru tal-familja li tista' tiftaħar bih, inti dak il-membru jew politiku ħadd poġġieh fuq quddiem. Kulħadd jaf illi il-Partit Laburista il-kampanja tiegħu hija kampanja li hija msejsa fuq l-ixbija l-immaġni tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Għaliex huwa bniedem li qelb kull sfida u ħareġ rebbieħ, però mhux biss. Għaliex il-kampanja tiegħu hija mimlija pożittività, mentri il-kampanja ta' Adrian Delija u l-Partit Nazzjonalista u ta' min jgħid hawnhekk mhux Adrian Delija u biss. Jiena ma kont ħa nippretendi xejn aħjar minn Simon Busuttil, kif ukoll anke forsi fil-Fliss Font hemm mexxejja passati. Joseph Muscat irnexxielu joħroġ kampanja pożittiva, differenti minn dawk li konna mdorrijin qabel bihom. Mentri il-Partit Nazzjonista ma ġeddiċ ma żminijiet. Fi programm ieħor jiena kkummentajt ukoll dwar il-fatt illi l-manifest elettorali u jekk jeżisti sewwa ġifieri ma. Però il-kritika u il-mod kif qed jimxi matul il-kampanja tiegħu il-Partit Nazzjonista ma jikkorrispondi xejn mal-manifest elettorali li ħareġ il-Partit Laburista. Inti jiena niftakar żminijiet twal fl-oppożizzjoni konna nistennew il-manifest tal-gvern, imbagħad wieħed naraw x'seta' għal aħjar, naraw fejn jista' jkun qed jiżbalja u titkellem dwarhom. Iżda, il-posters li qed naraw fit-toroq tal-Partit Nazzjonista m'għandhom xejn x'jaqsmu mal-posters tal-Partit Laburista. Nafu x'tip ta' posters ħerġin, x'livell hemm. Ovvjament huma posters anke kważi xokkanti fejn jidħol speċjalment il-poster tal-kanċer. Huma posters ukoll negattivi. Eħe, il-Partit Nazzjonista huwa nieqes ferm mill-proposti biex inti tkun effettiv fil-politika tittofri wkoll is-soluzzjonijiet, iżda nafu li l-Partit Nazzjonista tal-lum iktar joffri gar, iktar joffri negattività u qatt soluzzjonijiet. Però huwa wkoll partit mifni minn diżorganizzazzjoni kbira, partit li anke il-posters u il-ħanejtek il-promozzjonijiet tiegħu anke fit-toroq waħedhom juri huwa partit anke fallut finanzjarjament, ġifieri partit li lanqas qed jirnexxielu iżomm fuq saqajh il-partit tiegħu innifsu biex jammonta kampanja effettiva għal elezzjonijiet fuq livell nazzjonali u l-elezzjonijiet ta' dawn it-tip. Iżda, kif qed intu koll, il-Partit Nazzjonista litteralment differenza diagonali imma l-Partit Laburista qed jaħbi lill-mexxej tiegħu. Għaliex għax il-mexxej tiegħu kif jaf kulħadd huwa mexxej li qed jisfidawh mhux biss ovvjament il-Partit Laburista għaliex aħna dak huwa xogħolna wara kollox. Iżda nies mill-istess partit tiegħu huwa mexxej li beda mal-ewwel fuq sieq ħażina, huwa mexxej li ġie sfidat mill-mexxej ta' qablu, huwa mexxej illi meta ried itajjar il-mexxej ta' qablu ma rnexxilux għax ma kellux biżejjed maġġoranza, huwa mexxej li dak kollu li jgħid
bejn l-erbaħitan tal-kwartieri tal-Partit Nazzjonalista joħroġ dak il-ħin għal xiex għaliex għandu nies madwaru li tant m'għandhomx fiduċja fih illi qed jiżvelaw dak kollu li qed jgħid u jużaw kontrih. Jiġifieri il-differenza hija kbira. Issa jekk il-poplu jrid li l-Partit Nazzjonista b'dawn il-problemi kollha, forsi jista' jagħżel li jvvota lill-Partit Nazzjonista, però jiena nemmen u għandi fiduċja kbira fil-poplu illi l-poplu se jagħżel partit b'saħħtu b'mexxej b'saħħtu ferm iktar.